Tarbija ta' 8 xhur tinsab f'qagħda kritika fl-Isptar Mater Dei wara li qiegħda ssofri mill-marda magħrufa bħala settiċemija, marda kkaġunata minn mikrobu fid-demm. It-tifla ddaħlet l-Isptar Mater Dei il-ħadd wara nofsinhar wara li żviluppawla ħafna dbabar madwar ġisimha kollu u telala d-deni. It-tifla qiegħda fl-MPICU, it-taqsima tal-kura intensiva ta' tfal fl-Isptar Mater Dei. Flaqa mal-medja s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmin Gawci u d-Direttur Mediku Walter Busuttil taw l-aħħar dettalji dwar il-każijiet irrappurtati fil-medja ta' 3 tfal li ddaħlu l-isptar b'mikrobi differenti. Fosthom tifel ta' 4 snin li miet bil-meningite u tarbija oħra ta' twelid li l-kundizzjoni tagħha qed titjieb. Huma spjegaw li t-tifla li għandha ftit aktar minn 20 jum qalbet għall-aħjar wara li l-ġimgħa l-oħra intlaqtet bil-meningite. Il-kap ta' taqsima medika fl-Isptar Mater Dei, Walter Busuttil, qal li l-ewwel 2 każijiet irrappurtati fil-medja kienu kkawżati minn 2 tipi differenti ta' batterja tal-meningite. Spjega li l-meningite hija marda kkaġunata minn mikrobu fil-moħħ waqt li s-settiċemija huwa mikrobu differenti u ma jittieħdux. It-3 każijiet huma completely unrelated, huma mikrobi differenti, allura huma keġewx in contact ma' xulxin. M'hemmx epidemija la fil-Mater Dei u laqqas barra fil-komunità. L-isptar m'għandu l-ebda dubju li dak kollu li seta' jsir għal daw it-tfal sar, jiġifieri mhux sitwazzjoni li aħna qegħdin nippruvaw li nkunu miftuħin kemm jista' jkun, nagħmlu kollox beraħ kemm jista' jkun ħalli n-nies ma jinkwitawx. Il-professur spjega li kull sena medja ta' 5 pazjenti adulti jidħlu Mater Dei bis-settiċemija. Qal li ħafna minnhom ifjiequ iżda sostna li mhux komuni fost it-tfal. U għażiet jgħid li bħala medja 11 persuna fis-sena u ta' kull età jidħlu f'Mater Dei bil-meningite. Is-sintomi jkunu jista' jkun rash, jista' jkun deni, jista' jkun li ma jkunux iridu jieklu, jkunu mitluqin, jkunu irritable kultant, jibdlu l-karakteristiċi tagħhom, jibdew jirrispondu in a different way. Id-Direttur Mediku qal li bħala prekawzjoni id-Direttorat tas-Saħħa Pubblika jagħmel kuntatt mal-qraba ta' dawn it-tfal u jagħmluhom eżamijiet mediċi. U appella lil pubbliku sabiex ma jallarmax ruħu għax sosta li m'hemm l-ebda lok ta' allarm u lanqas epidemija la fl-Isptar Mater Dei u lanqas fil-pajjiż. Aħna ġieli nagħtu l-antibiotics lil dawk il-close contacts li jkunu in contact skont il-protokolli li jkunu stabiliti mill-isptar. Saħqu li bħal dejjem il-professjonisti u l-istaff tal-Isptar Mater Dei qegħdin jagħmlu dak kollu possibbli b'tant dedikazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.